kul ima wishandru sultan tasema kodvam atsanisimo eliminalum fiskit kelmatiek tkunidaw dikechid Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Illum il-Knisja jomna tmur tagħmel il-festa ta' San Mattew Apostlu u Evanġelista. Il-mulejjej tmorru għalmu l-ġnus kollha u għamduhom u għalmuhom iħarsu kull mord ngħidilkom. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa kif inhu xieraq narblu ftit il-kuxjenza tagħna, nitolbu maħfra sinċira lil Alla u nweduh li nwarbu kull ħażen li jista' jfixkilna fil-mixja tagħna lejh. Inti Mgħallem tajjeb tagħna mulej ħniena. Inti s-Sultan rebbieħ tagħna Kristu ħniena. Inti l-ħajja tagħna mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lil Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk natuk ġieħ, inraddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Eben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf tal-Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi d-nubit tad-dinja ilqat tal-btana, int li qiegħed fil-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-ola Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu il-Qoddisja b'suffraġġju tal-mejjet Kelinu Zammit. O Alla biħnina li ma bħala oġbok tagħdel San Mattew u minn pubblika għamiltu apostlu tiegħek. Enna bl-eżempju it-talb tiegħu biex aħna wkoll jistgħinna nimxu warajk u ninaqdu miegħek brabta sħiħa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesi. Ħuti, inħeġġixkom jien, il-priġunier tal-mulej, biex timxu sewwa skont is-sejħa li biha kontum sejħin, billi bl-umiltà kollha, bil-ħlewa u bis-sabar taħmlu u tħobbu lil xulxin. Ħabirku biex iżommu spiritu wieħed bir-raba tas-sliem, ġisem wieħed u ruħ waħda. L-istess kif kontum sejħa għal tama waħda. Mulej wieħed, fidi waħda, mamudija waħda. Alla wieħed u missier ta' kulħadd, li hu fuq kulħadd, f'kulħadd u f'kulħadd. Lil kull wieħed minna Alla tagħna l-grazzja skont il-qies tad-don ta' Kristu. Huwa dak li tal xi wħud li jkunu apostli, lil xi wħud profeti, lil xi wħud evanġelisti, lil xi wħud rajja u malmin. Hekk jitrawmu l-qaddisin għax-xogħol tal-ħidma tagħhom għall-bini tal-ġisem ta' Kristu. Sakemm aħna lkoll naslu biex insiru ħaġa waħda fil-fidi u fl-għarfien tal-iben ta' Alla.
insiru raġel mamul fl-aħjar ta' żmienu u hekk isseħħ il-milja ta' Kristu. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Mal-art kollha jasal leħinhom, ngħidu flimkien. Mal-art kollha jasal leħinhom. Ismew ixandru l-glorja ta' Alla. Emili deħ tħabbar il-firxa tas-sema. Jum lill-ieħor jagħti l-aħbar, lejl lill-ieħor iwassal it-tarif, ngħidu. Mal-art kollha jasal leħinhom. Ma hemmx aħbar u anqas kliem, ma hemmx leħen li ma jinstemax. Mal-art kollha jasal leħinhom, mad-dinja kollha jixteret kliemhom, ngħidu. Mal-art kollha jasal leħinhom. Nqumu b'wifq għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja. Lilek, o Alla, infaħru, lilek bħala mulej nistqarru, lilek tfaħħar mulej, il-ġema glorjuża tal-Apostli. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien huwa għaddej minn hemm Ġesu ra wieħed bil-qiegħda quddiem il-mejda tat-taxxi li kien jismu Mattew. Ejja warajja, qallu Ġesu. Dak qam u mar warajh. U ġara li kif qatt għandu għall-mejda ġew bosta pubblikani u midinbin u għaddu madwar il-mejda ma' Ġesu u d-dixxipli tiegħu. Meta raw dan il-Farizej qalu lid-dixxipli: għaliex jiekol mal-pubblikani u l-midinbin li ma għallimtakom? U Ġesu semagħhom u qal: it-tabib ma jeħtieġux dawk li huma f'saħħithom, iżda l-morda. Mela morru talmu x'jiġifieri ħniena rrid u mhux sakrifiċċju. Għax mhux lill-ġusti ġejt insejjaħ biss, iżda lill-midinbin għall-indiema. Din hija l-kelma tal-mulej. Kull ġurnata tista' tkun il-waqt li fih il-mulej isejħilna biex bħal San Mattew nikkonvertu u nibdew nimxu warajh tas-sew. Nitolbu għalhekk lill-Alla u ngħidulu: għamel li nisimgħu leħnek mulej. Għamel għas-saċerdoti sabiex ixandru bil-kelma u bl-eżempju ta' ħajjithom il-ħniena u l-imħabba tiegħek lis-salva nitolbu. Għal pajjiżna sabiex jgħix dejjem fil-għaqda u s-slim nitolbu. Għal dawk li tbedu minn Alla sabiex iħossu li l-mulej Ġesu ġie għalihom u qed jistennihom jiġu lura nitolbu. Għalina sabiex ma niġġudikawx u narfu li aħna l-koll kemm aħna midinbin imma salvati għal ħnina tiegħek nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu it-talbiet tagħna. O Alla, inti ma tridx il-mewt tal-midneb, imma li jindem ħajjejx. Għati lilna li ma websux qalbna għall-leħen ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna, li huwa msebbaħ u mbierek issa u għal dejjem bi Kristu Sidna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan il-mawlin bit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu
kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Aħna winġeddu t-tifkira ta' San Mattew nirresqu quddiemek mulej it-talbu l-offerti tagħna biex tħares bit-tieba lejn il-Knisja tiegħek li inti qawwejta fil-fidi bil-predikazzjoni tal-Apostli bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullhom kien roddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax inti rid li l-Knisja tiegħek titwaqqaf fis-sod fuq is-sisien tal-Apostli biex tibqa' sinjal ta' qdusitek fid-dinja u tagħti lill-bnedmin xhieda tal-ħajja tas-sema. Għalhekk mal-qtajja kollha tal-anġli b'qima kbira nfaħruk u ngħidu u ntennu bla qiegħda. Qaddis, Qaddis, Qaddis mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew inti mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi, Alla tiegħi, jiena nħobbok u nadurak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġraddi l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu jxorbu minnu bil-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi u l-mulej huwa qam minn bejn l-imwiet għax hu l-mulej kull irkob
patamil kull irsin jistqar Ġesu hu il-mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf li mħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Kelin u Żammit li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel kif huwa bil-magħmudija mitfibnek u bħal ibnek, hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jirxox tal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-irwieħ li m'għandhomx min jitlob għalihom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazzom Alla Marija, ma' San Ġusepp żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla tagħna huwa missierna, missier li jħobbna, missier li jgħadirna fin-noqqasijiet tagħna, missier li lest li jgħinna. Għalhekk bil-fiduċja u bil-fidi ejjew nitolbuh bl-istess talba li għallimna huwa stess. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħal ma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewtijek kif li tminnek il-missiju bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan għal-ġisem u d-dem għaddis tiegħek.
اخلصنا من خطيتي كلها ومن كل خزر. زمني دايم في دي لين الكماندامنت تيك وتخليني ننفرد منك. Dan huwa Kristu li għalinna. Jienu il-ħobs ħaj li niżel mis-sema. Min jiekol minn dal-ħobs jgħix għal dejjem. Ħenjin dawk li jersqu lejh u jirċevuh mulej. Ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, għid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu.
nitolbu. Mulej bitqarbina li għamilna ħadna semm il-ferħ tas-salvazzjoni li ħassa Mattew meta laqa għandu għal-mejda lis-Salvatur. Għatina dejjem li nitqawwew b'dan l-ikel imħejjalina mill-feddej tagħna li ġej sejjaħ mhux lill-ġusti iżda lil-midien bina l-indiema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Li l-art ħelwa l-om li tatna jisima ħares mulej kif de jemin tħarir ftakar li lila filo la daw li bir ati kbir Allah rihiden lil-min jahkima Issaħħa lil-ħaddiem sedda il-għaqda fil-ma altinu wislihim. Morru fil-paċi ta' Kristu.